Il-karta tal-identità ġdida mistennija tidħol fiċ-ċirkolazzjoni minn Settembru kif bħalissa għaddejja l-aħħar fażi tal-produzzjoni u l-testjar tas-software marbuta magħha. Di se tkun magħmra patta miżuri ta' sigurtà ġodda u d-dettalji personali se jkunu fuq karta b'materjal li jagħmilha diffiċli immens biex wieħed ibabas id-dokument mingħajr ma jħalli traċċi. Mill-ġimgħa d-dieħla se tibda tinħareġ il-karta tal-identità l-ġdida liċ-ċittadini anzjani u wara se tinħareġ għall-applikanti l-ġodda ta' 14-il sena. Karti tal-identità validi fiċ-ċirkolazzjoni jibqgħu tajbin sad-data ta' skadenza tagħhom. Dawk eżistenti diġà għandhom standards għoljin ta' sigurtà, iżda dawk ġodda se jagħmlu użu mill-aħħar teknoloġija biex jipprevjenu aktar il-falsifikazzjoni tad-dokument. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat u l-Kap Eżekuttiv ta' Identity Malta Anton Sevasta inutaw li minn barra l-bidliet estetiċi id-dokument ta' identifikazzjoni ġdid se jkun aktar sigur grazzi għall-avvanz fit-teknoloġija li l-Aġenzija għamlet f'dawn l-aħħar xhur li qed issarraf f'aktar tibdil u żvilupp fl-operat tagħha.